Qabel kienu jiterqu b'xi mappa f'idejhom u llum jistgħu jduru dawra tajba ma' Malta b'sempliċiment aġġeġġ li jgħidlek fuq Ġwanni u Martin u elf ħaġa oħra fuq pajjiżna. Din hija l-app il-ġdida ta' Visit Malta Plus li tnediet u issa tista' titniżżel b'xejn fuq it-telefon ċellulari ta' dawk li jżuru pajjiżna. Din l-app kienet ilha tiġi żviluppata 10 xhur u se tibda sservi bħala gwida diġitali kemm għat-turisti li jżuru pajjiżna kif ukoll għal Maltin li jkunu jridu jżuru postijiet storiċi kif ukoll attivitajiet oħra ta' interess madwar Malta. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret waqt id-Delta Summit li qed isir f'pajjiżna, il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi ħabbar ukoll li fl-ewwel kwart tas-sena d-dieħla se jibda servizz ta' realtà awmentata. Dan is-servizz se jkun qed joffri esperjenza unika fejn persuna tkun tista' tara xeni minn episodji storiċi ta' pajjiżna minn fuq il-mobile. Bħalli kieku qiegħda parti mix-xena. Lil minn hekk aħna xtaqna li din application ma tintużax biss mill-Ministeru tat-Turiżmu imma mill-Gvern kollu. Għalhekk aġenziji bħal Heritage Malta se jużawha wkoll biex isaħħu l-content ukoll. Is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Aaron Farrugia sostna li permezz tad-Delta Summit inkomplu nuru kif il-Gvern qed ikun minn ta' quddiem fejn tidħol it-teknoloġija. Huwa semma proġett li se jara qatt ta' servizzi jagħmlu l-qabża li jmiss billi jiġu offruti permezz ta' applikazzjonijiet fuq il-mobile. Dan il-proġett Converge ifisser li tindaħlu lil Malta mexxu l-Malta fl-era diġitali permezz ta' servizzi u apps illi il-poplu Malti jista' jaċċessa, jiġifieri s-servizzi kollha li l-poplu Malti kellu u għatandu mal-Gvern, issa ħajsibhom mod diġitali. Il-pjan futur huwa li l-fondi Ewropej wara l-2020 jintużaw biex tkompli tissaħħaħ il-pjattaforma diġitali li tikkumplementa d-direzzjoni li pajjiżna ħa għal-futur qrib. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.